تحطيه قبل على اليد. Sinjuri nilqawkom għal shooter ieħor shooter tal-kontroversja. Marija, fux ħan ikkelmu. Tiftakar li kien hemm il-kontroversja dwar is-siġar tal-Mosta. Issa hemm l-uffiċin tal-Knisja. Issa hemm is-siġra ta' ħdejn il-katedral u hemm kontroversja biha wkoll. Għannem bittu għanka fil-Bibja. ċas, ninselmulek minn għolek, ma muxu, d-darba muxu. Imma din iridu iqaċtu din is-siġra sabiex jissir substation. Għara mitħab posti fil-belt, fil-katedrali għamil ħammu saqsira għannis ġej. Ninsapaw u kifet taraw kapaċi dan ritratt jekk joħxat jod li ritratt bħalissa kapaċi jisir memorja, ikona, għaliex għax da s-siġar hemm ħsieb li jinqalaw minnaw. Jena nistaqsir n-nies x'jaħsbu jekk daw s-siġar qudiem il-katedral għandhom x'jibqgħu jew inkella naffordjawx li jtiru. Le, jibqgħu hemm. Jibqgħu hemm. Sinjura int ukoll? Kemm ilek tafhom hemm da s-siġar? Kemm għandi żmien. S-siġar mużbieħ kull imkien mbagħad il-belt ħafna bin. Għazin jamlu. Joġbuk? U t-dejjem tiftakarhom hemm? Dejjem, dejjem. Għandhom jibqgħu hemm. Għavoli għandna bżonn substation. Ma rajlhom hemmhekk għaliex. Għandna bżonn is-siġar għax is-siġar isebħu. Imma issa jekk hemm il-bżonn jiena meta nidħol fl-argument. Ma xi post ieħor bej jagħmlu. Naħseb ħanejlek bil-kummenti għak għandna nagħlqu possibbli ma nkunx post ieħor. Ella dak tasfilli hawn. Mela, Robert, poġġija taħtek is-substation. U dan ix-xahar huwa irrakkomandati li nħabblu moħħna mhux b'affarijiet żiena imma bil-crosswords puzzles. Għaliex il-crossword puzzles? Crosswords puzzles jgħinok biex tħaddem moħħok u tevita ċertu kundizzjonijiet u martu jinħammur nagħmel waħda kbira għal il-ġejjin. U qegħdin fil-pjazza tal-Birgu kulħadd taddej gas mal-pjanċa biex sa din il-ġimgħa stess din il-pjazza tkun qiegħda terġa' tirritorna lura għand il-poplu tal-Birgu għal kulħadd insomma. Nkunu qed nagħmlu il-crossword puzzle illi tfajni l-erba' affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-Birgu. Sinjura, kif inti? Ħatejnuni naqra nagħmel crossword puzzle li għandha x'aqs. Crossword puzzle. Isma'w naqra. Festival illi jsir fil-Birgu ta' x'inhu l-festival? Xemat. Brosi, tajja ħanibda. X'għandu fidejh San Laurent? Gradilja! Ftit iktar l-isfel fil-Birgu hemm il-monument Helsin. Naqshom milli naqra. Waqt li rxoxt, in-nies jibdew il-ħwejjeġ x'jagħmlu. Iqaċtu dik kemm iqaċtu. Tar-regatta fejn qegħdin għandek il-q u la it-toqba. Da, fi żmien il-kavaril x'kien hawn fi żmien il-kavaril? La sedju. Imexxi l-Birgu llum il-ġurnata. Il-boxaw imma jismu? John. Dominku. Mintu. Dominku u San Laurent. Tispiċċa binnu. San, bravo! B'xi mod jew ieħor għadna l-crossword puzzle żammejna moħħna attiv u qed nistennew illi titlesta din il-pjazza din il-ġimgħa stess ħalli tkun tista' titgawda. Grazzi. Għamlu l-crossword puzzles għax tajbina l-moħħ inqasulek l-istress, iżidulek il-vokabularju. Ejja, qed tisma' minn. Naħdem fuq crossword jien. Tini. Ara, wieħed li jaf lil dik. Nafa. X'inhi? Le nafa hi. Tafa jdej. Nafa, le nafa. Wieħed li jaf lil dik. Nafa. Iva, jekk tafa jdilha ħaqdu nilagħbu. Nafa jħassra minn din nafa. Ara orajt, jekk ma tixtejni tgħinix u minn qal li d-ostrina crossword puzzles inaqsu l-istress inti żiduli mhux naqqasuli. Senjura Nokomada. Il-kelma nafa. Nafa. Nizila.